Jien għadni ma tħallas x'ta' xogħli. Dan kien kliem Edwin Mikallef l-organizzatur tal-attività tal-boxing f'Ħararaw is-sena l-oħra waqt li tqabbad mill-Kunsill Nazzjonalista li kien immexxi minn Helen Gawci. U intervjena permezz ta' telefonata diretta waqt il-programm Temi li xandar fuq One Radio l-4 wara nofsinhar bi preżentazzjoni ta' Nigel Vella. Mikallef spjega kif wara li l-attività saret fil-pjazza ta' Ħararaw u baqa' ma tħallasx is-somma ta' xejn anqas minn 23,500 euro. L-event saret u l-flus baqgħu ma ġewx. Ġifieri issa għaddiet iktar minn sena u aħna għadna nistennew il-flus. Fit-telefonata tiegħu Mikallef spjega li qabel ma saret din l-attività u kellu diversi laqgħat fil-binja tal-Kunsill mal-eks sindku kif ukoll diversi korrispondenzi uffiċjali permezz ta' emails bejniethom fosthom stima li fuqha hi qablet magħha. Fil-fatt qar li minn dak iż-żmien l-hawn kien hemm diversi laqgħat ma' Helen Gawci biex jitħallas il-flus dovuti. Madankollu din bdiet iġib l-iskużi infantili dwar kif se taqta' d-dejn li qabbiet lill-Kunsill bih. Aħna l-laqat li kellna kienu kollha fil-Kunsill Lokali, kienu kollha ma' Helen Gawci diretti, saħansitra l-bieraħ kelli laqa suppost privata ma' Helen, jiena mort u Helen baqgħet ma ġietx, ġifieri jiena mit-tmien sa seba' nistennija. Waqt il-programm Mikallef kompla se jattendi għar-rally organizzat mill-Partit Nazzjonalista biex jitkellem dirett mal-eks sindku nazzjonalista kif ukoll mal-kap nazzjonalista Bernard Grech. Il-protesta li se jagħmlu għada lejla ħaniprofa nagħmel mezz u mmur forsi nixxiel nkellem il-Bernard Grech ħanispjegalu x'nies għandu madwaru da.